nissegu l-ħbarijiet fuq Television Malta. Waqt li f'Copenhagen palissa għaddej is-summit tal-mexxija globali dwar il-bidla fil-klima, grupp ta' studenti mill-iskola San Andrea fl-Imġarr qed jaħdmu fuq proġetti li fiċ-ċekon tagħhom jistgħu jagħtu kontribut biex jitħares aktar l-ambjent. Id-dettalji fis-servizz ta' Chris Galia. Grupp ta' studenti mir-rabgħu l-ħames sena tas-sekondarja fl-Iskola San Andrea qed jieħdu sehem fil-proġett dwar riżorsi alternattivi tal-enerġija. Fost oħrajn, huma bnew solar heater li jsaħħan l-ilma bl-enerġija tax-xemx u raddina żgħira biex tiġġenera l-enerġija mir-riħ. Dak li jkun jifhem iktar għax kun qed tagħmlu inti stess milli tkun qed titgħallmu biss. Dan huwa bażikament huwa magna nasa biex jaqbad ir-raġġi tax-xemx u jsaħħanna l-ilma biex inkunu nistgħu nużah fis-sħana u jsaħħan il-qiegħ tal-sole biex l-ilma jisħol fit-tubu u jitla' nasħun in-naħa l-oħra. Is-Sur Paul Borġ, għallim fl-iskola u koordinatur tal-proġett, spjega li għalissa dan l-apparat għadu biss esperiment u huwa maqtugħ għalih. Iżda hemm il-ħsieb li eventwalment jibda jitħaddem anke fl-iskola li b'hekk tkun qed tuża enerġija aktar nadifa. L-inġiteris il-ħsieb tiegħi oriġinali kien li jkollna post miftuħ għall-arja aperta fejn it-tfal jistgħu ifittxu u jsibu. Dak li aħna nsejħulhom is-sigreti tan-natura jaraw l-enerġija tax-xemx kif se jużawha, l-enerġija tar-riħ u kif se jużawha. Eventwalment daw nagħmlu l-experiments bihom u jifhmu kemm meħtieġa li l-ambjent jibżgħu għalih. Permezz ta' dan il-proġett, l-istudenti qed isiru anki jżjed konxi dwar l-importanza li tħares l-ambjent. Tallimna li l-enerġija hija importanti u nippruvaw nsibu modijiet oħrajn biex nġibuha. Żejt qed jispiċċa l-fossil fuels u dawk idumu biex jiffurmaw, allura importanti li jkollna enerġiji differenti nistgħu nużaw. Il-Ministru tar-Riżorsi George Pulicino li dal-għodu żgħar dan il-proġett għalli huwa importanti li minn barra l-pajjiżi differenti ikunu l-individwi stess li jaħdmu biex jitnaqqas it-tniġġis fl-ambjent ta' madwarhom, kemm jekk huwa d-dar, l-iskola jew anki l-post tax-xogħol. Aktar minn 4,000